Se nżidu l-assistenza finanzjarja lill-imsieħba soċjali u se nipprovdu fond dedikat għar-riċerka, policy analysis u l-iżvilupp ta' soluzzjonijiet konkreti għas-suq tax-xogħol. Dawn kienu żewġ proposti li ħabbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch brabta mal-irwol tal-imsieħba soċjali fit-tmexxija ta' pajjiżna meta żar il-kwartieri tal-UHM Voice of the Workers fil-Furjana. Flaqa li kellu ma' rappreżentanti tal-Union, Elix Borch tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jaħdem id fit mal-imsieħba soċjali li assisti l-organizzazzjonijiet fil-ħidma tagħhom li jnaqqas pressjonijiet mhux neċessarji u fuq kollox li joħloq ambjent fejn il-ħaddiema, il-familji u n-negozji ikunu jistgħu jirnexxu flimkien. F'dan ir-rigward il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar proposti li se jkunu qed ipoġġu lill-imsieħba soċjali fiċ-ċentru. Fosthom li gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed iżid l-assistenza finanzjarja lill-imsieħba soċjali, se jkun qed jiżgura li dawn l-organizzazzjonijiet ikollhom aktar riżorsi biex ikomplu jagħmlu xogħolhom, fond dedikat għar-riċerka, policy analysis u l-iżvilupp ta' soluzzjonijiet konkreti għas-suq tax-xogħol u li jgħin fl-modernizzazzjoni tal-labor market biex Malta tibqa' kompetittiva u produttiva. F'kummenti lill-medja il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch tenna li l-imsieħba soċjali għandhom ikunu partners effettivi u parteċipi fil-politika nazzjonali. Nistieq inħabbar li propju waħda mill-proposti tagħna li tindirizza lis social partners hija li nollu il-capping ta' din l-assistenza finanzjarja fis-sena għal 100,000 fis-sena, illi ovvjament tingħata prorata skont l-ammont ta' membri illi kollhom il-unions reġistrati madwar Malta u Għawdex. Però ma waqafniex hemmhekk ukoll għaliex ukoll ser naraw illi noħolqu fond ġdid propju għal unions madwar Malta u Għawdex illi huma reġistrati. Fond illi jintuża propju għal-riċerka, għal-policy analyzation u għas-soluzzjonijiet fis-suq tax-xogħol. Il-kap eżekuttiv tal-UHM, Josef Vella, faħħar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista u sostna li dawn ser iġibu bidla pożittiva ferm fis-suq tax-xogħol. Dawn huma t-tnejn tajbin u jistgħu jagħmlu bidla tajjeb fil-mod kif noperaw aħna. Illum ix-xogħol trade unionistiku żdied, illum m'għadniex nitkellmu fuq każijiet individwali u każijiet ta' collective agreement biss, imma llum qed nitkellmu ħafna direttivi tal-Unjoni Ewropea, leġiżlazzjoni Maltija ħin kollu tinbidel u allura li jkollok xi ħadd li qed jara dawn l-iżviluppi minn aspett ekonomiku, soċjali u anke finanzjarji u l-impatt tagħhom hija xi ħaġa li hija importanti ħafna għal kwalinkwe trade union. Għal din iż-żjara Elix Borch kien akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Ivan Castillo, Erol Kutajjar u Joe Aquilina.